biex jiddefendi lilu nnifsu mill-akkuża li l-applikazzjoni li jagħmel mal-Awtorità tal-Ippjanar hi waħda frodulenti, il-perit Tony Bezzina pubblika ritratt uffiċjali tal-istess awtorità. Ritratt li juri dak li kien hemm jew ma kienx hemm fuq l-art tiegħu snin ilu. Il-kulħadd irrappurtat li fid-dokumenti li sottometta lill-Awtorità tal-Ippjanar Bezzina ħoloq kamra li ma teżistix fir-ritratti ta' x'kien hemm fuq il-post 6 deċenji ilu. Kamra li kienet kruċjali biex ikollu 100 metru kwadru li xi darba kien mibni u għalhekk ikun jista' jkabbar iċ-ċans tiegħu li jikseb permess biex jibni villa f'ODZ. Bezzina insista li l-kamra ta' 31 metru kwadru tidher fid-dokumenti tal-Awtorità tal-Ippjanar. Bil-verżjoni tal-kulħadd u tiegħu jikkuntrastaw bil-kbir, morna tlabna lil sħabu deputati parlamentari biex isibulna l-kamra fuq ir-ritratt tal-Awtorità tal-Ippjanar. Bdejna bil-kap tal-Partit Nazzjonalista fid-dawl li hu l-iktar li qed jiddefendih, iżda anke jekk staqsejnieh darba tnejn ma kienx komdu jieqaf u jgħidilna fejn din il-kamra fuq ir-ritratt tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dr. Busuttil, tista' turini fejn il-kamra tal-perit Tony Bezzina fil-pjan? Bħal kap id-deputati l-oħra wkoll ma sabulniex din il-famuża kamra, ħafna lanqas kienu komdi jħarsu lejn ir-ritratt li seħibhom uża biex iddefenda ruħu fit-tmiem il-ġimgħa. Għandi xi wieħed. Tista' turini jew le? Ma tix nurik forsi il-post li għandu karwana u pereżempju. Tista' turini fejn il-kamra laqlinna meta ħareġ il-press release? Tista' turini fejn il-kamra laqilna l-perit Tony Bezzina fil-pjanta? Se jirrispondikom bħalma diġà risponda. Tista' turini fejn il-kamra laqilna l-perit Tony Bezzina fuq il-pjanta? Tista' turini fejn fuq il-pjanta l-kamra tal-perit Tony Bezzina? Tista' turini fuq il-pjanta hawnhekk fejn il-kamra laqilna Tony Bezzina? Jiena se nerġa' nispjegalek kif spjegajlek diversi drabi li dan huwa gvern mifni. Tista' turini fejn il-kamra? U allura dejjem jipprova jaqbad ma' xi ħadd ieħor. U bil-kamra ma jurilna ħadd issa wieħed jistenna x'se jkun qed jgħid Tony Bezzina fil-kawża tal-Ibel, kawża li qed jingħad li nfetħet biex Bezzina jirbaħ il-ħin u Busuttil jibqa' jiddefendih.